Buonasera, buonasera. Napoli xejn, Inter wieħed u s-Superkoppa lura fejn jixirqilha, lura fil-parti tajba ta' Milan għat-tielet sena konsekuttiva u għat min sena fl-istorja tagħha. Grazzi għal gowl li ġi fl-aħħar minuti tal-Lautaro Martinez meta hemm verament diħla l-pisa li se jaħduna l-penalties wara logħba milawba minn dak il-kow antipatiku u l-lum kompla juri kemm bej li għabel logħba sħiħa pratikament jiena parti bass għam jinewwa fuq karta ħamra li kella toħroġ ta' Simeone u kif skurja l-kapitano tela il-barra jnewwa Mazzarri a-casa Tinali. Grande Inter, l-ewwel unur stazzjonali jasal ukoll bil-grazzja tal-Mulej. Kienet logħba fejn prattikament konna fuqhom u ma kellhom iċ-ċansijiet tagħhom ukoll biex ngħidu kollox. Imma all in all naħseb li l-aħjar tim rebaħ il-logħba. Bdejna bil-formazzjoni li suppost kellna noħorġu biha, full team. U mill-ewwel daret li sejtuna hard time għax ifhimni. Huma mbagħad wara kollox kienu fidret li jilagħbu l-logħba li dejrilhom huma. Jiġifieri ma rridu ngħidu xejn, kemm konna ħankunu kapaċi aħna li we break the deadlock kif jgħidu l-Ingliżi. Ħlejna ħafna ċansijiet ukoll, imma finalment erġajna ollejnija biex hekk ukoll nistgħu narkivjaw bil-kwiet il-kapitlu Superkoppa, kapitlu li beda fuq nota dolenti il-mewt ta' Gigi Riva, leġġenda ta' Cagliari fis-snin 70, leġġenda tal-futbol Taljan. Kondoljanzi lill-partitarji kaljaritani illi għaw f'Malta, naf kemm Gigi Riva kien plejer, kien ikonu leġġenda u bandiera tat-tim ta' Cagliari. Ħallina fil-ftit moment ta' qabel bdiet il-logħba daqstant nsellmulu bil-rispett, rispett li mill-lider ma kienx hemm fis-Sawdi meta saret din il-minuta silenzju fit-tmiem fil-bidu tat-taqsima. Hija wkoll turija ta' kemm dal-proġett Sawdit falla fil-fema tiegħi li xismu u anke bħala Final Four. Mhuwiex il-format tajjeb tas-Superkoppa ja ngħidu kollox. Imma l-importanti illi din reġgħet għandna. Vollieri mill-bqija not oħra ħansejħela dolenti jessaġġ Barella sospiż ukoll ġustament għal aħħar karta safra. Issa se mmorru nilagħbu logħba kruċjali kontra l-Fjorentina bla Barella u bla Çalhanoğlu. Time for Aslani to step up, jiġifieri. Imma illejla iva ejja niċċelebraw, qed nara wkoll xi kumenti Daniel Gavino, proset sieħbi live tal-ġen. Ronald Fsadni għamala minn għandu Lali ikompli jżidu u din qabel magħha Ronald. Issa ejja ħalli nieħdu illi u t-tinistilla u magħha Ronald permetti li nżid ukoll mhux biss-illi imma Champions League. Jien ili ngħidha minn wissu u għadni ngħidha Ronald jekk irridu anke fl-Ewropa kapaċi se tkun diffiċli għax nemmen li hemm it-timiet li huma aħjar minnha, imma jekk irridu kapaċi ngħidu tagħna wkoll u nolluha f'Wembley. Imma logħba niċċelebraw il-lejla u mbagħad mal-Fjorentina naraw naqra sejġri fil-kampjonat aħna l-importanti illi irbaħna s-Superkoppa llum. Inzaghi għamel mossa tajba li naħseb kienet deċiżiva qarreb tat-tazza meta daħlu Arnautovic u Sanchez. Jiena l-ewwel qed jiblaħħhom
Imma mbagħad l-aġġustament tattiku li jagħmel qeleb għall 4-3-1-2 Sanchez wara l-ponot u it-tnejn l-oħra em, żamm il-Lautaro appuntu il Arnautovic qudiem u naħseb dik kienet il-mossa deċiżiva illi permezz tagħha l-Inter irbaħna it-tazza. Mill-bqija m'għandix xi ngħid, spjaze għal Mazzarri, spjaze wkoll għal haters tagħna illi min jaf kemm illum bdew jitolbu illi n-Napli jieħdu t-tazza biex imbagħad jibdew joħolmu Inter zero titoli. Spjaze wkoll għal dak il-ħaġa kera ta' Zazzaroni illi prova jisfidna qabel il-logħba ma rnexxilux. Spjaze wkoll għal supporters ta' timijiet Ingliżi illi lilna ma jaħbluniex u lillum kienu qed jittamaw li l-Inter nitilfu t-tazza din hija dedikata għalihom ukoll. Insomma, grande ragazzi, grazzi a Inter, ejja ħalli issa nkomplu nibnu nirkupraw dik il-logħba nieqsa, il-Juventus se jibqgħu warajna sal-aħħar, imma ejja nemnu u nemnu. Għandna tim li kapaċi itina ikompli itina pjaċir sew fil-League u sew fil-Champions League. Jiena issa ħanaqaf hawnhekk naħseb dak li kelli xi ngħid għedtu nfakkarkom ukoll illi dan il-programm nu ftit se jkun fuq il-YouTube channel. Inħeġġitkom ukoll tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi qegħdin noħorġu. Jien narakom nhar il-ħamis għal programm li jmiss mis-sensiela botta u risposta u l-bqija minn għandi u minn għandi t-tifla is-Superkoppa il-lejl it-tajjeb ħudu ħsieb u sempre forza Inter. Mazzarri! Bye!